Il-problemi tan-nies irridu nindirizzawhom, speċjalment fejn jidħol il-ħlas tal-manteniment, dan fil-waqt li persuna għandha jkollha l-faċilità li tapplika għas-separazzjoni u d-divorzju fl-istess ħin. Hekk propona l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta fil-Parlament bdew jiġu diskussi emendi għal-liġi tad-divorzju. Bernard Grech propona fost l-oħrajn illi wara s-separazzjoni mara jkollha l-opportunità illi tagħmel l-għażla li terġa' tbiddel kunjoma u mhux bil-fors toqgħod tistenna id-divorzju. Din hija proposta li jintesiet għal kollox fl-emendi li tkellem dwarhom il-Prim Ministru Robert Abela aktar kmieni fl-istess seduta parlamentari. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-bidliet iridu jsiru għal ġid tal-individwi, għalhekk propona proċeduri aktar sempliċi fil-mod kif isir il-proċess tad-divorzju. Bernard Grech fakkar li l-bniedem għandu jibqa' fiċ-ċentru tal-politika, anke meta titfassal liġi bħal din, filwaqt li kritika lill gvern għal mod li bih injora numru ta' proposti li qed isiru mill-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech insista li l-emendi jridu jindirizzaw is-sitwazzjonijiet fejn tidħol il-kura u l-kustodja, kif ukoll sitwazzjonijiet oħra diffikultużi għal koppja. Dan jekk verament jridu nagħmlu l-affarijiet kif suppost, sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista.